Signuri, jena metju ma' mun il għal dan l-ewel program Sħubija Ewropea l-20 anniversarju danwa. Programm program li qed sirfu fuq inizjativa ta' Core Platform ta' Jurib Direct. Program maqsum fuq erba' episodji li matulu sejħodna fuq vjaċ. Vjaċ li jibda minn qabel ċessjoni ta' Malta fl-Unjoni Ewropea għallura l firmar tal-ftajim li għamil l-pajizna bħala membru sħiħ tal-Unjoni Ewropea u li matulu sa' naraw ukoll kif dina s-skubija affettuat l diversi persuni u l soċjetà ta' Malta b'moti differenti. Unbat, fl-axħar program, il-rabba program, sanħarsu nħarsu -za lejn il-futur tal-Unjoni Ewropea għallura sanaraw naraw kif iż-żazax iħarsu lejn l-Unjoni Ewropea u kif jaħsbu li se ffettwa l-ħajja Ovvijament ma nistawx ma bdewx dan il-vjaċ billi nitkelmu ma Dr. Joe Borch, neringrazzjak tal-li mana Dr. Borch. Inti nistaw neħdu li għed mis-simboli tal-bidu ta' dan il-proċess, għalli xinti forsi n ta' jisimu ismek f-moħħom jġiju mir-ritratti għak t-firma, mis ta' Malta li daħlet l-pajis f'dan il-blok fl-Unjoni Ewropea, pero l-involviment jgħek kien snin twal minn qabel u xekk kont a, a. konsulent tal-Ministeru tal-Affarijiet Baranin li ffukajt fuq l-Unjoni Ewropea. Minn fejn beda tal-vjaġġ? fil-fatt ix-xogħol tista' istajt beda um, sena sentej wara l-elezzjoni tal-87, jien kont mort nistudja barra uh, fuq il-liġi tal-Unjoni Ewropea, mill att legali ovjament, Meta ġejt lura kont kellim il prim ministru ta' kizmin edi kadami u għatlu jekk inti trit li nejn fxie aspet f'dak li għandu x-sam per eżempju ma tejja ta' xie liġijiet, etc. U uffri li għal-għax ma tħux fidejk. Il-bicċa xol ta' t ta' preparamenti ta' Malta għal-subija fl-Unjoni Ewropea. L-għagġa li għamilt kont preparajt rapport ta' xie kważi faċċata l-kabinet dwar il-pros and cons ta' sħubija. U meta l-kabinet id-deċida illi abbażi ta' dakil rapport jitfa l-applikazzjoni ta' Malta biex t-sieħeb fl-1999, immedjatament li għamilnek bdejna xol ta' tħajija u xol kien jinvolvi ħafna preparamenti. Min sista jgħak kinti tħares bis s sistema ta' taxxa li kena f'Malta, bazzata fuq E, dazi fuq il-prodott importat, ġej minn fejġej, għawija ħafna, rridna konvertu għas sistema li għanna l tal-fett. Għax fl-Unjoni Ewropea e, kollox xaħdem bil-value added tax, u mux b'import duty zankax bejn il-pajizi tal-Unjoni Ewropea memx memx dwana, memx, memx taxxi. E, aspetti oħrajn fil-qasam soċjali, ridna l-ġijiet tagħna nġibuhom konformi ma' dawk tal-Unjoni Ewropea ma kodix il-bot ħafna mero kenna namlu tibdiliet. Ridna imbidlu per eżempju anka ndahlu liġijiet ġiet li għandhom xasmu mal protezzjoni tal-ambjent. U bdejna l ndahlu, ndaħlu nukrejaw ċertu awareness u ndaħlu li ġiet biex jisalfa gwardijaw biex jħarsu l-ambjent. Eccetera, eccetera, ġifiri, kienem ħafna ħafna preparamenti xisiru, ridna u koll, nibdew ninformaw li l-Maltin xie tfisser fl-Unjoni Ewropea xie ma l-aspetti tajbin, l-vantagġi, najdu l-għom aħna, U xie l-affariet li jinti t-tilqa Dak li għu per eżempju, fċertu setturi li kien bbazat ħafna fuq protezzjoni, jinti ma t-tilliberalizzaw t-iftaħi s-suq, għallra dawni ridu jimmodernizzaw, ridu jikunu kapaxi jil-għawar kompetizzjoni. Um, u anka ċertu setturi ekonomiċi zar, palmu għas pal palmu għal bidjar rridan kif daw nistaw nil-għaw għal-jom biex bekk um, l-agrikoltura malti għas-sajt malti pa fi kollu um, il-fazi ta' preparazzjoni. ġara um, li ġara fil-1966 fejn. Uh, tlifna l-elezzjoni anka minħabba fil-fatt illi bdejna namlu ħafna tħajja, bdejna daħlu ċertu liġijiet li forsi bdew juqorsu xiftit li dak li jkun sistema ta' tassazzjoni ġdida, eccetera, eccetera, minnar ma kienu bdew il u ħafna nis bdew jahzbu li da' all pain and no gain. Meta bat spiċċajnu fl-oppozizjoni, u bdew il-negozjati, pal-pajizi, pal-ġipro, eccetera, allora bat naħseb il-poplu malti beda jirrealizza li ħanet il-fuċċals. U raġa ġara li ġara li kednek elezzjoni bikrija ħafna, stajna nirreattivaw l-applikazzjoni, rjattivajnija, u ftit wara bdejna fil fat il-proċess ta' negozjati. Illi ħadlek mal-4 snin, 5 snin proċess ta' negozjati, firanka dak fiħin nifsu, involvajna kem jistajkun laqdiet rappresentativi kolla fil-diskussjonijiet, konna narfuħom xħet jiġri, naraw umma x-feedback tuna u fej stajna fuq fu issues partikolari li sita u weġġawom, ninnegozzjaw dwarum, u kol. Fekka, inti għet is-semmi in-nis, U naħseb anka mill-qed ispjega li inti joħroġ fiċċar li kien hemm din id-diffikultà li inti titlaq minn xi li hija ġdida għal kulħadd. Ġdida anka kemm għall-gvern kemm għalik bħala persuna. Fuq livell personali minn fejn ġid id-determinazzjoni li inti tiġi lura u Malta u ta' viċin għall-gvern u tgħidlu isma'm din l-opportunità għal fejn. Aha, il-Part nazjonalista anka fil-perjodu tal-aħħar ta' snin u biddu ta' snin 80, kien diġa analizza. Tinsiex li Malta kella ftejm ta' assoċjazzjoni mal ma' dak li konna nisajhlu s-suq komuni sa' 1970. Anka dak kien fil-fat tumbat fċertu zmin fis snin 70, ġi su sospis, pero kien diġa jesistiġ fi jem diġa relazzjoni, Il-punt kien, għan għan fuq dak il-level ta' ftejm ta' assoċjazzjoni, jow irridu morru li l-in u li rridu nsiru għallura membri sħaħ tal-Unjoni Ewropea u għala bl-istess drittijiet bħal membri l-oħrajn kolla li niltaqaw nitkelmu fuq l-istess mejda, nargumentaw bis saħħa dak li huwa dritt tagħna u niddeċidu flimkien. Jew inkella nibqgħu b'assoċjazzjoni fejn bil-Malti sektu Um, Il-Partit Nazjonista fil-ħar ta' snin seba' jkun iddeċida li l-futur ta' Malta għandu jkun dak li tkun membru fl-Unjoni Ewropea. Jiena dana kont dak iż-żmien ukoll uh, uh, rajta, flejta u wasal tal-konklużjoni li iva għal uh, Malta jkun jaqbel anka minħabba ġeografikament edin f'sitwazzjoni fejn il-kwistjoni s sigurtà hija kwistjoni e, importanti ħafna ikun jaqbel ferm iżjed li aħna nkunu membri fl-Unjoni Ewropea biex jinqala x'inqala għandek isu il protezzjoni tal-pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea milli tkun isek kważi waħdek qasbat xeħir mar U il-konvinzjoni tiegħi bdiet minn hemm. Ovjament imbagħad um bdejt nara anka xtib ta' e, liġijiet, xtib ta' prinċipji, għadmu -E jek minnum, t t datta, Pero, down, il pajjiż tal-Unjoni Ewropea jekk dawn ikunu xjaqblu għal Malta, ovvjament ikun hemm minnhom li tajt dan rridu nadatta għaxin inkalli jista' jolqod otna ħażin. Però jkun hemm ferm iżjed li taj il-potenzjal li wieħed jieħu vantaġġ minnhom u enormi. U naħseb dawn l sena esperjenza u rritna li kien ħafna potenzjal li stajna nisfruttaw bisħubija fl-Unjoni Ewropea u li ħafna minnu nnexxina nisfruttaw. Fil-fat kienu 20 sena li trasformaw li l-Malta, ċertu proġetti naħseb kien kienu possibli li jisiru li kieku konna waħidna. Kif t-ġudika dawn l-għaxin sena, għalix imbidel ħafna? ħanajtek, hemm ħafna tajjeb, pero xikultant najt kien hemm aspetti fejn għagġinna ħafna u kolla, għagġinna forsi zzejiet. U għallura, per eżempju, l-izvilup illi għandek fl-infrastruttura kiku għahna minniħ b mod izjetaqli, kiku għahna minniħ b mod fejn għet ħares, per eżempju, aspetti tal-ambjent, fejn għet l-Unjoni Ewropea, ċertu punt, ma tindaħallekx kif ħat izviluppat, ta' tik lajnuna finanzjarja biex inti tkun tista t saxħa ekonomikament. Tiftaħ li għandek il swieq kolla miftuħin, pero mbat kif timmanġja sta' għalik. U naħseb l-aspetta tal manġjar għadġinna ftit veru illi ġi kreat ħafna ġit, ħafna welt, pero kif jajdu bl-Inglis, there was a price to pay. U għalura, naħseb in hindsight kik u għahna għadna izjiet attenti illi dak illi tatina l-Unjoni Ewropea n-użaw b'mod mod izjiet b'mod b-mod raġonat, b-mod izjiet t tajjeb. Naħseb li forsi ċertu problemi li għat nifacċaw il-lum, ma konni x ma ko forsi konna nifacċaw minn as. Pero bla dubju eh, il eh, ta' il-ġit ekonomiku illi il-li tat li ġabet maħħas kubija fl-Unjoni Ewropea huwa enormi l-Unjoni Ewropea hija proġett li tibqa' tevolvi u anke timxi ma' żminijiet. Ovvjament, il-ġenerazzjoni futura inti koll, nannu kif tħares lejn il-futur tal-Unjoni Ewropea u kif ħad kompli anke l-ġenerazzjoni t Maltin. L-Unjoni Ewropea kif qed tajt int hija entità li hija ħajja, hija dinamika. Għat tista tajt waslet u ħati għafem, għaxek malli ta' melek ħati bda' miexja l U il-realtà u koll l-Unjoni Ewropea jemżon li li t-saxħa hizjet fuk ċert joqsma. Per eżempju, f'dak li għandu xieqsam ma' tassazzjoni. jistajkun li jeħtieġ il-bżon fil-ħanajtek mux daqsak il-bot li kollok sistema iżjed najdu l-armonizzata f'dak li għandu xieqsam uh, tassazzjoni Biex bekk, ikollok iżjed dak li naġan semmi espressjoni bl inglis ikollok iżjed of a level playing field bej il-pajizi membri tal-Unjoni Ewropea. Altrimenti t situazzjoni situazzjoni fejn ċertu pajizi jihdu vantagċ mot minħabba li xikultant namlu għahna u ta' għal l Pero jistajn għala ċirkostanzi fejn jammil ħatti uħor u ma' jkunx jivantaġa l-inna, li jkun ta' zvantaċa l-inna. Eh, zvant li u jekk jammil ħatti minna, allura automatikament ħaj kollu ferm saħħa. Wala iżjed ma jkollok regoli li jkunu jaqblu inqasem lok illi um, pajjiżi individwali jisfruttaw il-pożizzjoni il tagħhom, is-saħħa tagħhom tista' saħħa ekonomika mill-liħħa oħra. il fuq l-aspett ekonomiku, għandek fuq l aspetta tas-sigurtà. U jiva bdiet id-diskussjoni fl-Unjoni Ewropea jekk għandu kunem komuni et naraw xġara u xadu għaddej fl-Ukrajina, bl-invazjoni tal Russja, naraw anka fil-vant nofsani fil problema kbira lijem tal-Palestina mal l-Izrael, etc. U dar reġjun u għar-reġjun u liju, li ju, illi dejjem għandek xie problema tinqala. Flant, għabel konna, għanajtek fil-Europa, najdu l-Amerikani u jintervjenu mumma, u kienu veru, l-lum l-Amerika ma diċ tħares daqsek il-bot minn frontiri taħħa l-interess taħħa li til-qalila nifissa. U għallura l-Unjoni Ewropea jekk trid tkun forza anka fl-aspet ta' sigurta, tijt bil-forz tina għat izjed dik il-dimensjoni, minn l-aspet. Dr. Borch, nir-ingrazzjak ħafna li kont diskursata importanti naħseb għalli ħafna nis forsi jiftakru ċelebrazzjonijiet li firmar imma tajjeb u li kunu jafu kif wasalna sawnek. Nir-ingrazzjak ħafna. Bipjaċir ħafna. Bi pjaċir nil-qamijaj jissa l Drake, l il-ġurnata deputat drattur ġenerali, anka f-wahda mill istituzzjonijiet tant importanti fil-qalba tal-Unjoni Ewropea. L-għonet Giovanna, lek, ġewana, u nir l-għajt l-istadina. Inselim li lek u l L-istess. Nir-ingrazzjak. L-istess bħal-lisem ta' tal program għana għedni ċelebraw l-20 sena ta' Malta fl-Unjoni Ewropea. Inti kellek vjaċ u vjaċ pjuttost importanti. Eja mor l-ura għal-bidu tal-esperienza tijek mal-Unjoni Ewropea għalfej l-Unjoni Europea, Min fej kiena ġed il-konvenzjoni tijek li l-Unjoni Europea ja idea tajba għal-Malta? Um, Fizmin li kont um, adolescenti jien, ħanajtek, kienet uh, nasab lajta tal-rohza ta, ta Maltija, palma kont jena dak u koll, illi um, konna nħossuna kważi maħniġ għed nilħu l-milja taħna dal-pajis. Um, Pajis zajn, pero b'relevanza importanti ħafna, mux b'istorika imman ki attuali, konna nħosu għali, pero konna -no fiz-minu koll, jenajdu kollox il-li uh, ma konniġ nħosu liberi, ma konniġ fil-waqt li fil-ruħtana nħossuna uh, fil fil Ewropej, fil-realtama konniġet nil-ħuqtana il milja tal-ruħtan Ewropeja ġo e, pajis. U xħet fisser dik, xħet li konan hossuna l-ewennet li mbala kapacita ħahna nħossuna kapaċi ħafna bħanħattijħor, pero il-pajis ma kħen diċetatina dak l-spazju biex n-mirħu, il-tini eh, ma konniċetin hossuna liberi, il-telet ma konniċetin hossuna indaqs ma sħabna Ewropej, fil għat li konna nkondat maħmu ma konniċetin hossuna li. Um, nistaw verament ħanajtek uh, we spread our wings, ġifiri intiru flola level nistaw intiru bħala bned min u bħala malti. U naħseb l-li l-Europa kienet t dak id-dik sens ta' ta' sens ta' milja fit-tama. U um, għaparti minnek naħseb kelma importanti għafna l-mobilita. Konna għara għadġa fil-pajis, mux għax ma konnix nistaw nsifru, mux għax ma konnix nistaw nitilqmu għun pajis għal żmin għasir, jow għanki forsi biex nistudjaw, xoħut um, minna kellu manka borost ta' studju biex nistudjaw, pero naħseb li rritna ħafna, rritna ħafna iktar għal pajizna u koll, biex pajizna ikun iktar uh, promettenti. Uh, mux bis fi prospettivi ta' karriera, imma fil prospettivi ta' Um, livelli ta', ta eħxin, livelli ta' eħxin anka me' livelli uman, uh, fil-pajis pala standards ta' konsumatur, ta' ambient, ta' mobilitat, edukazzjoni, ta' kompetizzjoni ma, uh, ma, ma' pa' izjohrajn. Ta' -right. r-importanti, kona' nafli k'enna' xnofru u naħseb li naħseb l-Ewropa kienet qed tagħtina dak l-ispazju mentali psikoloġiku li attwalment nistgħu niddefinixxu mhux biss l-identità. Imma dak li nistgħu nofru para bħala pajjiż. Inti l-lum il-ġurnata għandak ruol importanti, deputat direttur ġenerali u xek, imma importanti u kol mux bissax bħala kariga, ma li ja kariga importanti għal-futur tal-Unjoni Ewropea kemmi attuali l-Unjoni Ewropea imma kemm huwa importanti li tibqa' attwali anka fl-isfond tal-isfidi importanti li qegħdin naffaċċjaw madwar id-dinja. Fil-moment li qed nitkellmu llum ġifiri fil 2024 um, naħseb li qegħdin f'kuntest pjuttost ma ngħidx uniku fil lat storiku, però huwa importanti ħafna. Uwa significanti u importanti li narfu ir-wall europej f'dan il-kontest geopolitiku. Għalix għat niskellemek. Mella, mux biex semmi il gwerer għaddejjien, xaħġa li l-Unjoni Ewropeja, meta bditt eżisti, bditt eżisti biex għatma jkunem gwerra iktar, u jkunem bispaċi u taħdem u ti konċentra iktar fuq il-prosperita ekonomika, soċjali tal popli tal taħħa il-paċi. u l-lum da' għati il-paċi għal iktar wahda naħseb importanti u għalek, per eżempju, xħat għamil l-Unjoni Ewropea fuq id-difiża taħħa fuq uh, xemżon tar għafni iktar flimkien biex dak li dajem ġeridna li jħu dajem dak li ħanajtek kien il-pedament tal-Ewropa, Pero jina naħdem fil-Departiment ta' Riċerka u Innovazzjoni u naħseb il-lum it-teddi da mhux biżi għal għall-kompetittività Ewropea għal-fija Ewropea u għal-valuri propri Ewropej ukoll. Issa, xinni rwol tijaj pala il-number 2, għanajtek fil-departiment ħafna tal-Komissjoni Ewropea tal Riċerka Innovazzjoni u għat li ġestixi li kbar program ta' ricerca innovazzjoni ta' 5 u design biljon euro għal seba snin fil-dinja. Ma jizisti lebda program gbir da' għazda u li nisperaw kol li issa li għedin diġa naħsbu fuq kif se tkun l-arkitettura tal-program li jess, dak li FP10, għalix FP, Framework -Right Program 10, għalix u għalax għal-wihet, inna 40 sen għaddejjim dawn il-programmi, u naħseb illi dan il-program rrit jitfol fiħdanu il-leverage uh, power ġifiri il- Dak li l-Europa tista tagħti mill-lat mill finanzjarju, pero aktar importanti minn hekk mill-lat ta' kollaborazzjoni iktar sfiqa ħafn iktar ma'għuda biex nelbu l-sfidi li għanna. Mela, l-sfidi tal-kompetittivita jgħu għahna L-industrija Ewropeja il għumja ħafn iktar medda Hafniktar iktar bisfidi kbar fuq livell mondjali. Mux bis ċina,

teknoloġiċi imbanki għali li u għans li jitwildu għaw jittieħdu mal-għajr minn kontinenti uħraj, inklus, anki daw kulli għahna li kollaboraw mill banka mill amerika stess, per eżempju, mill stati Uniti. U għallura u għafna għafni iktar importanti illi nipreservaw għafna il-reċerka, il-reċerka bazika, dik li t il blue Sky Research, Bu타 il-reċerka li hija bottom up imma wkoll il li dik ir-riċerka once illi mux mhux dejjem sir innovazzjoni, però żgur illi jekk wieħed jindokra b'mod aqli u b'mod mhux finanzjarju biss irid ngħid immanka anka b'ekosistemi li jagħmlu sens fuq livell Ewropew, mhux fuq livell, perżempju, ta' kull pajjiż biss u nifu hemm, imma verament in a joined up kif nħobbu najdu l-lum, diskors tal-lum, uh, biex l-ekonomija Ewropea jessir ħafna iktar kompetitiva fil-katina -fil ta' valur, fil-value chain ekonomiku uh, li huwa ħafna importanti li jiġi ji stmat, li jiġi identifikat stmat u indukrat sa' kem daw verament juhlo il-prosperita urġit ekonomiku u l-fraħar mill ħal kompetittivita ekonomika Ewropea. Finalment, naf li għandek għalbek ħafna anka l-avvanz tal-mara fil-karriera, inti l għura fil-2009, sirt l ewwel persuna maltija li okkupajt tant kariga importanti wara Dr. Joe Borg pala kummissarju. Xinu il-messagġ tijek? Inti bil-karriera li bnejt inti l-immagina minn jaf kemm isperajt anka nisa, il-li kapaxi naslu maltija ir ta' sa' semmek. t twaslilom id li dejjem jemlu fjom nfusom u li jisibu nis dejjem madwarom li mux bis għom imma u kol it-triq u li dejjem jimmaġinaw fejn jistaw jilħu iktar mux sempliciment għall ambizjoni imma sempliciment biex jilħu l-milja dik li semmejt fil-bidonet għat jinti saqsajtni għal mistoqsija u forsi xkienet il frustrazzjoni ta' dak dak jismin il-li kona nafu li kanna ħafna x-nofru imma isu ma stajnix nħorġu mil-għadġa uh, biex at-twalmen n aħna. minna ħna. li jina you know, għalija li tkun maraj li tkun raġer, li tkun ħar mill-ħar, kull xikol zazu, zazu, għanki dawk li ma domx zazax fleta il-li dajem jibqaw um, vizjoni għawija taħu minn u ma jħallu li l-ħat verament jostakollom. U iġalom jemlu li juma inqas, sempliciment għax għandhom forsi nazjonalita, ta' pajjiżaj, jew sempliciment forsi għal jisġejjem minn background li forsi mur ta' privileġġat, jew forsi mandom xil connections u network. Jena nemmen li kull bnidem għandu fieħ mur serrija wahda ħafna ta' li jista' jifrex u li jista' ħattihur jinduna il-kapacitat dak li jkun. Once li uh, inti tibqa tiprova u dejjem tibqa' uh, timbotta lilek innifsek dejjem sa ssib min sa jgħinek u min sa jipprova jgħidlek isma'. Ħani uh, na naw kor sa ninkoraġġik u ta' ta' Dejjem kompli sejra l-qudiem. Dr. Drake nirringrazzjak ħafna li kont u nawguralek iktar suċċessi fil-karriera tiegħek u għall-Malta wkoll. Nirringra salilek u tal-opportunita li tajtni li nikomma baraw l-okkazjoni verament tal-Alpi u l lumnafli għal-Alpa fna Maltinu kol. Grazie, Afna. Nel-Amija jissa l-Lejn Kordina, l il ġurnat uffiċjal ta' relazzjonijiet Pubbliċi fl-Uffiċju tal-Parlament Ewropew. F-Malta nsallimlek l-Lejn. Nsallimlek, L-istess bħal dal-program, u għavjaċ, u għanka jinti għandek vjaġġ twil numru ta' snin, b'numru ta' esperjenzi differenti brabta mal unjoni Ewropea. Ma' minn fejn ġiet din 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 karriera din din maltin kienet din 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 Jina l-għol darba li smajt bija jemkina ta' dalla għazbis t-sejja l-Unjoni Ewropea kienet il-Komunità Ekonomika Ewropea u propju bdit meta bditt t Komunità Ewropea kelli teacher da' kizmin illi ma kienieċ favur taħħa għansi kienet temmen illi jek malta t-tħol fil-Komunità Ewropea bċi mod sa t il-kultura taħħa u t fost fos dawk il-kulturi l oħrajn U jien dak iż-żmien naf allura mort u xtrajt ktib. U permessa ta' dak li ktib bdejt interessa ruhi, ikolli ngħid li ma tantx bdejt naqbel ma' dik l-ħallima, pjuttost bdejt nara li din hija dan huwa speriment sabiħ ħafna, għax ġib il-kulturi kollha u fil-waqt fl-istess ħin inti tibqa' il-kultura u l-valuri tiegħek. U minnem hemm biex ngħidlek bdiet. Mbagħad il-bqija naħseb Palp ija n-kontu t-diskutu naħseb dan il-programm meta Malta formalment anki bdiet il-negozzjati taħħa fl-Unjoni Ewropea. Dak kien iżmin illi kont naħdem fil-Malta EU Information Center dak iżmin. Illi r-roll tijaw kien illi informa l publiku xini di l-Unjoni Ewropea kif se taffetwana l n Maltin u natu l-informazzjoni l-kulmin jishti uh, ikun jew b'mod ġeneriku jew iktar speċifiku fis-settur jew settur, -settur tagħha. Għal min forsi għadu jħares l-Unjoni Ewropea bħala kunċett forsi vag li ma jirrealizzax kif ta' Inti l-karriera tijek għadet kemm f-esperienzi mal-Komissjoni Ewropea mal kif ukoll mal-Parlament Ewropew. Kif twieġbu lil min għandu daw id-dubi? Jina naħseb l-Unjoni Ewropea taffet wana kollha, taffet wana f'dak kollu li qed nagħmlu għaliex għandha jibda biex anki standards u prodotti li nużaw ta' kuljum, anki fuq ċertu deċiżjonijiet minn ta' konsumatur, tal-ambjent, ta' dak kollu li għandu x'jaqsam anki mad-dinja tax-xogħol tajjeb il kważi kważi nejt il-li jem punt tajjeb ħafna li aħna dawn noħdu għom for granted, għax li saru parti mill ħajja tagħna. Perċuċ però ċertu għaffariet li aħna njiħdu for granted, u maffariet li ġu minnħab l-Unjoni Ewropea. ċfri jek nsemmu xaħġa, nħob nsemmi għafna jena mazza tal lum għax din ma jiftakruwix ma met inti kontrit t-sifer f'pajis tal-Unjoni Ewropea, l-lumatem pajizi li għadhom ma l imma l-lum il-ġurnata pa, l-maġġor parti tal-pajizi, jek inti t-mur u s-sij u għal-Franza l-Italja, mandek xefietu u il-bank għabel u t-biddel um, il-flus, ġifri t bil-flus li tuża Malta stessu. Għandek affarijiet pal per eżempju għanki biex t-vjagġa, um, jow għanki biex t-mur taħdem u t-fitt t-xol f mandek l-work permit li qabel ma kienx il-kas, ġifri ħafna affarijiet il-lum il-ġurnata, jew li t-mur t, t, -t, t barra, per eżempju, u koll għabel kontrittara u xinu kem ħlas ta' dik l-Universita jekkur sa' tiġi ħafna iktar għaxin t-mintix ċittadin tal-Unjoni Ewropea. Dawn huma affarijiet li l-lum spiċaw għal xaħna inkonsidrati pal ċittadin tal-Unjoni Europea l-ura tiġi meqjus eżat l-istess pal-Franċis, Taljan, Ġermanis, etc. Iġviri tajjeb naħseb saċertu punt li jett nħadu for granted, li daħlu fil-ħajet għana ta' kull-jum. Fl-istessin għanna u koll niftakru minn fejn ġawda, għalli fl-istessin kif najdu jt-sadab il-ħedġ sword, iġviri matanċ nistaw nħadu for granted, għax kif naraw u koll kultant l t-demokrazija mat-istati for granted il-lum il-ġurnata, iġviri rridu nipqaw nġildu L-uffiċu li t-forma minnu intillum l-lum, xinur Anka għedni t fuq kif l-Unjoni Ewropea ta' fetwana, Buffiċi bħal ta' għom għedni rawan ka l-Unjoni Ewropea prezenti fil-pajis, mux bis fil-ħajja ta' kull-jum, mux. Jina kultant nħos li għamilt ċirku round circle fħajtija li ġbidejt propju il-xoltija fuffiċu ta' informazzjoni tal-Unjoni Ewropea u l-lum il-ġurnata jedaw kol koll ta' informazzjoni partikolarment tal-Parlament Ewropew, għaxem u koll il-Kommissjoni Ewropea l-lum il-ġurnata, pero ija finalment u ta' informazzjoni u koll tal-Unjoni Ewropea. U ċikultant uh, naħseb fu għadin u naħseb li ċertu għaffariet għadhom l-istess. Fis-sens il n-nies għadhom ifittxu ovvjament l-informazzjoni, jekk qabel konna nfittxu l-Unjoni Ewropea xini, Illum il-ġurnata rridu nfittxu għazat kif se taffetwana forsi fis settur s saħna gbirna fl unjoni Ewropea u koll, rridu nkunu nafu iktar. Jkunem liġijiet ġodda li 20 sena ilu ma kienu xem, għallura rridu u koll anki daw nipruvaw nispiegawom. Jow norganizzaw anki u koll illum il-ġurnata għanna deputati tal-Parlament Ewropew, natu spazju norganizzaw anki u koll avvenimenti għad-deputati biex jispiegawuma E, Mxikun e, u għetjien negozzjaw, xem fil parlament Ewropo u kol, illi jista ikun ta' sustanza u ikun ta' interess u ta' importanza għal-Maltin. ċe, dak i xoll ba' l istess li jem differenti li ovjament il-lum il-ġurnata maħniċet namlu bintenzjoni għahna nitħlu. ċe, il lum il-ġurnata edin aħna. Ewropej aħna stess. Jiġifieri aħna mhux biss qed naraw l-liġijiet li aħna għandna nimplementaw biex aħna kunu parti mill klab imma aħna qegħdin parti minn dik il-klabb li allura l-liġijiet u kif jiġu formati dawk il-liġijiet aħna parti minnhom ukoll. U din forsi l-iktar illi iktar diffiċ li tispjega għall il-ġurnata, għax iktar faċ li inti tispjega xini direttiva, bil inti tispjega l nis uh, li inti parti mid deċizjoni u koll. li inti parti il-fat li għahna rridu morru nivvuta u issa fi 8 ta' ġunju, jgħaf per eżempju parti essenzjali ta' inti x'tip ta' deputati jkollna da' pitada fil-Parlament Ewropew. Mela l lura parti minn dik il-deċizjoni u koll. Ħana pajis naħseb għandna anke l li aħna pajjiż żgħar li nafu minn huma l-politiċi li jirrappreżentawna. Jiġifieri lum naħseb barra fit-triq u saqsi minn huma l-MPs, anke grazzi għax-xogħol għakom naħseb il-Maltin kollha jafu minn u anke jekk mhux kull ma imma l-inqas xi xi ħidma li ħadmu fuq hekk jgħidulek u jafu bihom. Qed nħu gost li qed issemmi li aħna għandna l-vantaġġ li aħna żgħar, għax kultant nisimgħu wis li kemm aħna żvantaġġati li aħna żgħar. U jiena naħseb li you nail on the head, meta ġifieri ngħidu li aħna dan huwa vantaġġ li inti tkun żgħir. Il-fatt li inti id-deputati tiegħek tista tiltaqa maħħon faċilment, kważi kważi taf minn u ma maik, jkunx il-ġar tijak kultant u koll. Um, u li bekk faċ aħna faċli iktar illi aħna nintaqaw maħna li intuhom l-opinjonijiet u l-feedback taħna u koll biex u ma jkun jistaw jaddu u koll dik il-feedback meta jkuna t-diskutu li ġijiet fi Brussel. Matul il karrera tijak intu u għallimt fl università ta' Malta, kellek anka relazzjoni ħafna studenti, relazzjoni edukattiva. Um, imbidlet il-mentalità tal-Maltin iż żazax il-ġenerazzjoni li jmiss. Kif iħarsu l unjoni Ewropea? Um, imbidlet iva, lix per eżempju l ewwel il semmejt il-fat li l-lum għandhom id-dritt l-opportunitajiet li per eżempju jisifru. Jew jisifru fuq Erasmus, jgħamlu l-istadjoniet il-semester dak li għandhom jgħamlu Malta jgħamluħ ġo Università oħra, affarijiet li 20 sena ilu l-istudenti daw l-opportunitajiet ma kellomx. ċu esperienzi bħal daw, jina najdlek naħseb illi, insomma, jajdu l-ekuma iktar minni, ma naħseb illi ibidlu l-istudent -li iktar jekk it id-doppju tasijat lectures fil-klassi, għax il-fat li jinti mort ġo pajesti eċt pala student bl drittijiet ta' dak student ħor, ġon, u tal-limt ġo universita oħra, jina naħseb illi jeta' li ma li ma jista' l-ekħat. Ġivjina uh, sabdikija xaħġa li u li jina meta kont Nallemu koll-Università, kontu ukoll responsabli għall-Erasmus, Erasmus Coordinator, u xaħġa li konti nħobna għamil, għax kontin nħob il-li nħedġet, zaħzax li dawnu m opportunitajiet, il-li għahna ma kell-niex li użawum kem jistajkun, għax titallem tallem għafni li dak li fil-klassi. Neringrazzjak ħafna tal kont maħna. nir l-intervista. Nġibu fizmi u l programm program minn din il-sensila ta' erba, Nfakarkom li dan u program li għet fuq inizjativa ta' Core Platform, għet jisċandar kull nar ta' erba fuq newsbook.com.mt u anka fuq il-medzi soċjali ta' newsbook Malta kifu ukoll nar ta' ħamis fu fuq Radio RTK 103. nir